Il-kwalità tal-ħajja mhux qiegħda hemmhekk u fl-opinjoni tiegħi morna lura u mhux il-qudiem. Hekk iddikjara l-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella waqt intervista li kellu fil-programm Net Live fuq Net Television fejn ġew diskussi diversi temi fosthom il-bżonn ta' inċentivi għal familji u impenn akbar favur kwalità ta' ħajja aħjar, xi ħaġa li kien wieħed il-gvern ta' Roberta Bela fil-baġġett tas-sena l-oħra. Trid titkellem ma' nies biex tkun taf kemm qed iħossuha l-kwalità, ġifieri l-istress li jħossu n-nies tajjeb anke fejn tidħol it-trobbija ta' tfal, il-familja, il-ħin liberu, il-right to disconnect, tajjeb, da kollu żgur mhux qiegħed jurina kwalità. Waqt il-programm Joseph Vella tkellem ukoll dwar dak li qed tipproponi l-UHM brabta mal-inċentivi għal koppji li jixtuqu li jkollhom wilt iżda qed isibuha diffiċli minħabba l-pressjoni finanzjarja. Hawnhekk semma kif ir-rata ta' twelid f'pajjiżna hija l-iżgħar waħda fl-Ewropa u li sa 50 sena oħra il-popolazzjoni indiġena, jiġifieri ta' Maltin, se tonqos ħafna. Nafu li jekk nibqgħu żejrin hekk, sa 50 sena oħra l-popolazzjoni ħadd tinżel ħafna. Jekk tinżel f'dawk in-numri li qegħdin ngħidu dak li nafu llum jinbidel kollu. Jinbidel kollu l-ekonomija. Jispiċċa totalment il-soċjetà kif nagħmlu. L-ekonomija, tkabbir ekonomiku li qed nitkellmu bih illum ħajxrinkja. Fid-dawl ta' dawn l-isfidi reali għal pajjiżna, il-UHM Voice of the Workers qed tippreżenta numru ta' proposti li l-Gvern għandu jinkludi fil-baġġett għas-sena li ġejja. Il-kap eżekuttiv tal-UHM fakkar li l-kwalità tal-ħajja tfisser dak il-bilanċ fejn il-ħaddiema jħossuhom aktar kuntenti. U hawnhekk Joseph Vella tenna li fadlinna ħafna aktar x'naqtfu.